Jekk min għalina li kollox kalm u seren għax ħadd mu jgħid xejn, żommu f'moħħkom illi mhux il-każ. Hemm bżonn li tisimgħu minn minnu fis-settur qabel tfattruha. Sostna dan fuq il-medja soċjali x-xef u sit ta' ristorant Sean Gravina fejn irrefera għal fatt li mis-17 ta' Jannar il-poplu se jkollu bżonn ċertifikat tal-vaċċin validu biex tidħol f'barijiet, ristoranti, każini, teatri, ċinema u aktar. Wastaqsa x'jagħmel u jekk ikollu ħaddiema li ma jridux jieħdu t-tilqima li jkunu single mothers jaqlawha u jikluha iġielhom jieħdu l-vaċċin inkella jkeċċihom. Filwaqt li staqsa x'għandhom differenti ħaddiema tar-ristoranti minn ħaddiema tas-supermarkets. Sean Gravina staqsa wkoll jekk hux se jkollu jagħlaq in-negozju jekk kapitada jiddeċiedi ma jieħux tilqima oħra illi l-awtoritajiet tas-saħħa jordnaw biex il-poplu jieħu fix-xhur li ġejjin. U insista li din mhux kwistjoni ta' saħħa biss, iżda kwistjoni ta' kemm nies fis-settur jiġu stmati għax hemm fin-nofs il-ħobża tal-ħaddiem. U staqsa x'se jiġri jekk barra l-istabbilimenti tal-ikel jispiċċaw b'xenarju ta' nies jistennew f'daqqa biex jidħlu sakemm jarawlhom iċ-ċertifikat. Intant, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall lukandi u ristoranti Tony Zara spjega mal-ġurnal Illum illi il-maġġoranza tal-poplu ħal-vaċċin jew beda jieħu l-booster, iżda xorta waħda għatawn għexieren ta' eluf illi jinsabu maqfulin fi kwarantina. U insista li minnu kompletament imlaqqa m'għandux jiġi ordnat sabiex jinqafel f'daru u li hemm bżonn li jibdew iħallu ir-rota ekonomika ddur. Sara saħaq illi fil-jiem li ġejjin l-MHRA se tkun qed tiltaqa' mal-awtoritajiet tas-saħħa kif diversi sidien qed jispiċċaw taħt pressjoni enormi minħabba li qed jispiċċaw bit-tnaqqis sostanzjali ta' ħaddiema kawża tal-kwarantina. Wasaħaq illi l-effett ekonomiku tal-pandemija fuq in-negozji għadu mhux magħruf għal kollox u tenna illi l-ekonomija reġgħet spiċċat koppi. Tony Zara sostna li hemm bżonn li r-regoli l-ġodda ta' kwarantina jkunu ċari għax ma jistax ikun illi persuna ma titfaċċax għax-xogħol mingħajr ċertifikat fil-waqt li insista dwar il-bżonn ta' aktar kontrolli.